Biswit Manuel Island, il-Gvern se jagħmel riabilitazzjoni tal-ġnien tal-Gżira u diskussjoni dwar il-possibilità biex il-pompa tal-petrol f'dak il-ġnien tiġi rilokata ġiet eliminata l-kollox. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fl-istess jum fejn tħabbar li nġabru ftit iżjed minn 29,000 firma f'petizzjoni biex Manuel Island issir park nazzjonali. Dr. Abela fakkar kif l-art ta' Manuel Island ingħatat lil privat għal 99 sena minn Gvern Nazzjonalista f'riżoluzzjoni parlamentari fis-sena 2000. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern imkien ma wieħed li ħajdur fuq it-taxxi tal-poplu u jħallas mijiet ta' miljuni biex jieħdu art privata. Laqal huwa illi hemm tant art tal-Gvern illi tista' ssir fi spazji ħodor u miftuħa. Hemm tant postijiet li mhumiex żviluppati llum il-ġurnata illi jistgħu jiġu riabilitati bi ftit sforz u bi ftit spiża, imma l-għażla allura tkun li nagħtu l-mijiet ta' miljuni lill-iżviluppaturi aħna. Probabbilment jieħu pjaċir ta' xi jinkassar l-mijiet ta' miljuni minn jqgħod jagħmel l-iżvilupp, ma dak inkun qed nuża l-flus tal-poplu bil-għaqal jiena, jew il-bilanċ għandu jkun billi kull fejn nistgħu noħolqu iktar spazju ħodor u miftuħa nagħmluh. U fl-istess waqt nirrispettaw ukoll id-drittijiet ta' proprjetà u l-kuntratti li ingħataw minnu l-istituzzjoni tal-pajjiż wara kollox. Dr. Abela qal li skont il-kuntratt mal-privat li ġie ffirmat fi żmien Gvern Nazzjonalista, 60% tal-proġett f'Manuel Island sa tkun art miftuħa għal kulħadd. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem fuq l-investiment ta' kwalità. Jekk dan il-pajjiż minn banda qiegħed jitħaddet fuq l-importanza li nattiraw lejn pajjiżna turiżmu ta' kwalità u li jkollna investiment ta' kwalità ġewwa dan il-pajjiż. Fl-istess waqt jekk se mmorru f'direzzjoni li għal kull żvilupp ngħidu le, imma fl-istess waqt irridu l-iżvilupp tal-kwalità, turista kwalità mhux se jiġi lejn pajjiżna jekk ma jkunx hemm investiment ta' kwalità. Sa f'dan qegħdin naraw aħna li jkun hemm dak il-bilanċ meħtieġ bejn investiment ta' kwalità u fl-istess waqt li jkun hemm aċċessibilità tal-poplu Awċi u Malti kollu kull min jgħix f'dan il-pajjiż għal 60% ta' dak il-proġett li jkun jista' jgawdi ukoll. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiġifieri għall-elezzjoni ġenerali, illi jmiss ikun l-interess nazzjonali illi jiddetermina meta għandha tkun dik id-data, naturalment l-obbligu tal-oppożizzjoni huwa ma tippruvax tiddistabbilizza il-Parlament jew il-pajjiż.